U għastmat li 53% tal-Maltin, jew 190,000 persuna, lagħbu flushom f'bosta logħob li jvarjaw minn Super 5, tombla u logħob ieħor fuq l-internet. Dan joħroġ minn stħarriġ ieħor dwar il-logħob għall-flus li juri kif l-2017 intefqu kważi 130 miljun euro f'logħob, 3 miljun euro iżjed mill-2015. L-istudju wera li l-aktar logħob popolari baqgħu l-lotteriji nazzjonali bħal dawk tal-Lotto u Super 5 li ammonta 73% tal-flus kollha li ntefqu fil-logħob matul is-sena li għaddiet. Mill-istħarriġ ippubblikat mill-Awtorità Maltija tal-Logħob joħroġ ukoll li ras għal ras dawk li jlagħbu jonfqu medja ta' 11.30 euro fil-ġimgħa fuq il-logħob. Waqt preżentazzjoni ta' riżultati tal-istudju l-ekonomista Gordon Cordina qal li mill-istħarriġ joħroġ ukoll li persuna li tilab tqatta' ftit aktar minn nofsija tipparteċipa f'attività tal-logħob kull ġimgħa. Kważi daqstant ieħor kien hemm nies illi daħlu għall-logħob li ma jinvolvux infiq ta' flus u dana kien logħob li jsir mal-ħbieb fid-dar, barra mid-dar. Min lagħab għall-flus nefaq madwar 11 euro fil-ġimgħa. U l-iktar li sar logħob kien fit-tip ta' dak it-tip ta' logħob li jkunu mal-lotterija nazzjonali. Ħareġ ukoll li l-persuni li l-aktar huma mitla tal-logħob huma adulti, żgħażagħ jew anzjani li għandhom edukazzjoni f'livell sekondarju. Dr. Cordina qal li dawn huma l-inqas li jistgħu jkunu bla xogħol, ħaddiema part-time jew studenti. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Silvio Schembri qal li b'dan l-istudju nistgħu nindirizzaw b'mod effettiv l-isfidi soċjali li l-logħob iġib miegħu. Però allura issa jħodna l-pass li jmiss li wara dawk in-numri hemm nies hemm familji u allura bħala Gvern irridu naraw issa nitlu aktar fid-dettall sabiex naraw kif dawk in-numri dawk in-nies u dawk il-familji waslu f'dik il-problema. Il-pass li jmiss huwa li s-sena d-dieħla ħatibda ħidma wkoll mir-Responsible Gaming Foundation. Kane Sajt qal li l-fondazzjoni se tibda proġett ta' miljun euro kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea li għandu lan li jgħin lil dawk il-persuni mirkuba mill-vizzju tal-logħob. Take action against problem gamblers fejn ħankun qegħdin nipprovdu taħriġ li setturi varji fejn jidħol il-vizzju tal-logħob u kif ukoll barra t-taħriġ ħankun qegħdin nagħmlu stħarriġ nazzjonali. Stħarriġ nazzjonali li jkopri setturi varji tas-soċjetà, dawk li jilagħbu, dawk li ma jilagħbux, iż-żgħażagħ, il-ħin li ż-żgħażagħ tagħna qegħdin naqattaw u li jista' jikkawża dan il-ħin għal-vizzju tal-logħob. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija l-Logħob Farrugia qal li wara l-istatistiċi hemm persuni u familji li huma affettwati u għalhekk il-ħtieġa ta' dawn il-programmi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.